Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa, min jitbaxxa jitolla. Waħda mill-aktar stedniet illi insib fil-Vanġelu hija propju x'in Ġesu jgħidilna sabiex naqdu lill-oħrajn. Tendenzjalment jiena nippreferi insib min jaqdini biex inġib eżempju. Fid-dar aktar nippreferi kieku wara li kell noqgħod nirreksja milli nqum naħseb il-platti. Fil-parroċċa l-istess insiba aktar faċli li niddawwar persuni li jaqduni biex insib kollox lest. Din l-istadina biex naqdu irnexxi li nifhimha ftit meta għamilt esperjenza ta' volontarjat mas-Sorijiet ta' Madre Teresa. Dakinhar fimt ftit għaliex Ġesu qalilna li huwa tassew kbir, tassew speċjali f'għajnejn Alla minnu lest li jaqdi. Kont nammirhom lis-sisters ta' Madre Teresa għax kienu jgħaddu ġurnata sieħa jaqdu. Ħafna drabi lil nies li ma jafuhomx, nies li ma kienux se jħallsuhom għax kienu nies foqra, kienu homeless. Imma il-ferħ kien jinħass dawn is-sorijiet għax kienu jaqdu b'imħabba kbira. Niftakar dak li qalt li darba minnhom waħda minn dawn is-sisters, qalt li Anthony s-sigriet biex tkun tixbaħ lil Ġesu huwa li taqdi. X'in taqdi tkun qed tgħid il dik il-persuna isma' jien nħobbok. Mhux dejjem ikolli ftit naqdi, imma wara li nagħti dik id-daqqatejt il xi ħadd inħossni aħjar, inħossni ferħan. Għax inħossni jeqreb lejn Kristu li jaqdi kif jgħidu stess. Hemm aktar ferħ meta tagħti milli meta tirċievi. Hemm aktar ferħ meta taqdi milli meta tiġi moqdi. Xi drabi aħna ninħakmu mill-kilba l-ġid, għall-poter u għall-pjaċiri bla rażan. Dan wassalna biex nużaw lill-oħrajn għall-iskopijiet tagħna. Enna mulej nuru l-kobor tagħna fis-servizz u mhux billi naħkmu fuq l-oħrajn u nqarqu bihom.